Id-delitt ta' Maria Lourdes u Angel Bonnici kien ilu ġimgħat preparat tant li l-akkużat Joseph Bonnici ħaffer ħofra minn qabel biex jidfinhom fiha. Il-katavri meta nstabu kienu lebsin piġama fuq il-persuna tal-omm instab li kellha moħbija aktar minn 4,000 euro. Ma dawn uħud mid-dettalji xokkanti li ħarġu fil-qorti jekk kif bdiet il-kumpilazzjoni fil-każ tad-delitt doppju f'Ħalaxa. Bonnici nsab akkużat bil-qtil ta' ommu Maria Lourdes u oħtu Angel. Fil-qorti semma wkoll kif seħħew il-fatti kien fis-26 ta' Marzu meta Bonnici tajjar is-salvavita biex jaqta' d-dawl dlonk niżlu ommu u oħtu u qalilhom illi hemm il-ħsara. Lill-ommu kien qalilha tistenna fejn il-meter u l-oħtu qalilha tmur miegħu biex jurija fejn hemm il-ħsara, oħtu mxiet quddiem bil-mobile u warajha kien hawn illi sparala żewġ tiri min-naħa ta' wara frasa. Apparti minn hekk kellu mazza preparata wkoll u kif kienet mal-art ta' daqqa ta' mazza frasa għax semaħħa tħarħar u ried ikun ċert il qatilha. L-akkużat għattija bl-ixkejjer wara mar ħdejn ommu u ħada fl-istess post fejn il-ġardina ma tajjiex ċans tara l-katavru avolja kien motti u ta' tir frasa u anke lila ta' daqqa ta' mazza. Iżda ma waqafx hawnhekk, Bonnici dawar basket tal-plastik maras il-vittmi u rabathom b'tajklib biex ma joħroġx id-demm. Abba kollox fil-bagoll u mar id-dar ta' parsiriqet għax it-tfajla kienet sejra lura d-dar. Meta tfajla daħlet id-dar u ħaseb illi raqdet, reġa' ħareġ mis-sodda u saq il-karozza lejn l-alqa fejn difen il-katavri fil-ħofra li kien ħaffer xi żmien qabel. Fil-ħofra l-ewwel tefa' lill-ommu fuqha l-bint u fuq il-ġir. Bonnici qal li tefa' l-ġir għaliex qal illi dan inaqqas ir-rieħa li tista' toħroġ wara mar id-dar u raqat. L-imputat għandu fismu armi tan-nar tal-kaċċa u dawn ittieħdu minn għandu. Mistoqsi għaliex ma użax senter tal-kaċċa, l-akkużat qal illi dan jagħmel l-istorbju. Il-kumpilazzjoni se tissokta fil-jiem li ġejjin għall-akkużat qed jidhru l-avukati Franco De Bono u Marion Camilleri.